Kien f'April tal-1972 il-Prim Ministru Laburista Domingo Mintoff mar l-ewwel darba ċ-Ċina, meqjusa bħala data storika li tat bidu għal relazzjonijiet diplomatiċi bejn żewġ pajjiżi differenti fid-daqs imma b'ekonomiji li jikkumplementaw lil xulxin. Our relationship started with the establishment of our full diplomatic relations in 1972 and also started with the visit of Do Mintoff, the Prime Minister of Malta, to China. Mr. Mintoff is a very good friend of our first generation leaders, we call them founding fathers of the People's Republic, our late Chairman Mao, our late Premier Zhou Enlai, and our leader Deng Xiaoping. They established a very good relationship. Dak iż-żmien il-Partit Nazzjonalista kien ikkritika d-deċiżjoni ta' Gvern Laburista li jiftaħ rabtiet maċ-Ċina saħansitra bdew jinxterdu qlajjiet fuq il-poplu Ċiniż. Kien hawn ħafna nuqqas ta' understanding, nuqqas ta' għarfien fuq dan nies. U flok konna napprezzaw li dak il-pajjiż fqiru qed jgħinna ħlif propaganda kera kontra tagħhom ma kienx hawn. Kien hemm min ipprova jagħti l-impressjoni li bir-relazzjonijiet diplomatiċi bejn Malta u ċ-Ċina se jingħalqu l-knejjes u pajjiżna isir ateju. Saħansitra kien allegati li Malta se ssir komunista u kulħadd se jkollu jilbes uniformi Ċiniża. Minn dan kollu ma ġara xejn u ma' żmien meta bdew jimbtu opportunitajiet sbieħ għal pajjiżna anki Prim Ministri u Ministri Nazzjonalisti bdew iżuru ċ-Ċina f'isem Malta. Mhux biss iż-żmien tagħna raġun u żmien jagħti ħparir il dak li jaqla ħafna qlajiet fuqna, illi din issa fl-aħħar għandna relazzjoni bipartiġana, a bipartisan international strand of our foreign relations bejn Malta u ċ-Ċina. Ir-rabtiet diplomatiċi bejn Malta u ċ-Ċina li bena Domingo Mintoff waslu għal ħolqien ta' proġetti importanti ewlen infosthom il-breakwater fil-Freeport u l-bini ta' China Dock. Għana minna relazzjoni ta' ħbiberija li kienet isservi għal benefiċċju taż-żewġ naħat kif wieħed jista' jara mill-proġett tal-Freeport fej mingħajr il-breakwater illi ċ-Ċiniżi għamlulna ma kienx iseħħ il-Freeport. Anke l-Ingliżi li kienu ilhom hawn 180 sena kellhom pjanijiet u pjanijiet biex jagħmlu l-Freeport biex ma rsax lok jużawh u dawn ridu jużawh għan-Navy għall-ġlied biex iżommu l-imperu tagħhom u laqas għamluhx il-flus żammuhom lura. U aħna sibna liċ-Ċina biex tagħmilulna. Murara kieku gvern illum li jiddeletta b'ħafna konsulenti kemm kien jiġi jiswa dak u l-istess ir-Red China Dock. 300,000 tons dak iż-żmien kienet fenomenali. Kienet qabża ta' 3 darbiet għall-ikbar dokk illi kellna. Iċ-Ċina baqgħet tgħin lil pajjiżna tul is-snin għaliex ma nsitqat dak li għamlet Malta fl-1972. Iċ-Ċiniżi ma nsew qatt li aħna konna l-ewwel pajjiż, wieħed mill-ewwel pajjiżi fl-Ewropa li għarafnihom fl-1972. Biżżejjed ngħid, Mintoff mar iċ-Ċina xahar wara l-man Nixon. Lil Mintoff tagħ merħba ikbar minn Nixon. Għax iċ-Ċiniżi jridu jagħtu messaġġ. Jridu jgħidu ma kif di tikka ta' Malta kapaċi tisfida lil punent u tmur iċ-Ċina. I will say our relationship is excellent and is already in the 70s and 80s it was a friendly one and we had very close cooperation in many areas and now we are still working on this relationship and even today we have a very close trade relationship and also we have cooperation in international arena. Bejn il-5 u 12 ta' April 2010 l-mexxej Laburista Joseph Muscat kellu żjara importanti fiċ-Ċina illi komplet issaħħaħ ir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi. B'diversi laqat fosthom mal-Viċi President Ċiniż Xi Jinping issemmew servizzi li Malta tista' toffri lill-interessi Ċiniżi fil-Mediterran kif ukoll lok ta' kollaborazzjoni fil-qasam tal-enerġija, speċjalment dik minn sorsi alternattivi. Joseph Muscat wassal il-messaġġ li Malta għandha potenzjal x'toffri għall-investiment Ċiniż u hija x-xewqa tal-Partit Laburista li dan il-progress isir illum qabel għada. This year we had our opposition leader of the Labour Party, Dr. Muscat, visited China. He had a very good discussion with the Chinese government and also he had a very good meeting with our Vice President. U ċ-Ċina tieħu gost turi dan b'Malta internazzjonalment bħal meta rajna lil Viċi President Xi Jinping
jieqafaw Malta wara li għamel tur ta' 6 pajjiżi fil-Latin Amerika. Ma mar imkien fl-Ewropa is-sena l-oħra fi frar. Waqafaw iltaqa' mal-gvern, iltaqa' ma' Joseph Muscat u magħna delegazzjoni mill-Partit Laburista, tagħna importanza ndaqs ġoddan il-pajjiż żgħir illi ġie jara biex juri lill-Ewropa kollha kemm hi li hu kien qiegħed jiltaqa' ma' dan il-pajjiż żgħir hawnhekk. L-isfida l-qudiem hija li jissab konsensus nazzjonali, pajjiżna jżomm ir-relazzjonijiet diplomatiċi maċ-Ċina ħajjin u jfassal pjan nazzjonali illi ħares fit-tul. Imma tajjeb illi wieħed jara issa kif nistgħu nevolvu flimkien pjan nazzjonali biex iż-żewġ naħat imisshom anke fil-Foreign Affairs Committee tal-Parlament jiltaqgħu flimkien u jgħidu isma' mela Malta maċ-Ċina. X'hawn illi over the next 20 years u maċ-Ċina, iċ-Ċina hija partner solidu ħafna. Tista' tipplanja għal 20 years ahead. Mhux qed tgħid kemm x'sa nagħmlu f'daw it-tliet xhur li ġejja biex kemm marret din id-delegazzjoni u tkellmet fuq hekk u tkellmet fuq hekk. Ejja nibdew naħsbu fit-tul għal Malta, x'inhuma l-bżonnijiet ta' Malta għall-20 sena li ġejja. Nistgħu issa nkomplu b'din il-konverġenza b'dal-konsensus nazzjonali bejn iż-żewġ naħat biex maċ-Ċina nkomplu nibnu fuq li nibnu. L-aħħar kumment tiegħi huwa da. Ejja daw ir-relazzjonijiet ikunu żwieġ ta' mħabba, mhux żwieġ ta' konvenjenza.